Wara 30 sena miż-żewġin, iddeċidejna li wasal iż-żmien li nibdlu l-kċina. Il-kċina li kellna kienet għadha l-istess waħda li għamilna qabel ma żżewwiġna. Ikolli nistqar li kellna ħafna memorji marbutin ma' kull girfa jew għafsa li kienet rabbiet matul iż-żmien. Imma kif jgħid il-Malti, iż-żmien isajru l-bajtar u żmien kien sajjar sew l-amara tad-dar tagħna. Pawlu, ir-raġel tiegħi, kien għadu kemm irtira mix-xogħol u allura daħal għal din il-biċċa xogħol bruħu b'ġismu. Dorna ftit twienet mhux ħażin u ddeċidejna li nagħmlu waħda ta' do it yourself. Hekk tkun xi ħaġa li Pawlu jista' jaħdem biċċa biċċa fil-ħin liberu tiegħu. Ftit ġimgħat wara li għamilna l-ordni waslet il-kċina. Ma ngħidilkomx kemm il-kaxxa kellna. Kollox ippakjat fil-ġablow, kartun u karti sabiex kollox jasal qawwi u sħiħ. Ma' kull biċċa amara kellna wkoll fuljet żgħir li jispjegalek pass pass x'għandek tagħmel sabiex twaħħal kollox postu mingħajr problemi. Għal-bidu bdejna mixjin ħarir. Pawlu żarma li żar kabort li konna ordnajna u warma b'kull biċċa għodda li kellu biex jaqqad biċċa biċċa linjan flimkien. Jimxi pass pass mal-fuljet li kien saf fil-kaxxa. Wara ftit sigħat kellna l-ewwel kabord maqut. Trid tara wiċċ Pawlu mimli sodisfazzjon meta lesta. Kien jisu tifel b'ġugar il-ġdid f'idejh. Wara dak is-suċċess, l-għada omna kmieni sabiex minn kmieni fil-ħodu inkomplu x-xogħol fuq il-kċina. Issa, la kien irnexxielna wieħed, żgur li l-kumplament ma kinux se jkunu problema. Wara li ħadna kolazzjon ħafif, bdejna nispakjaw il-kumplament tal-amara. Pawlu rraġuna li issa kien jaf x'għandu jagħmel u allura kontra l-ġurnata ta' qabel, il-fuljet ma tax kasu. Imma ħej, x'baw xagħat għamilna? Donnu li anqas l-injama beda jaqbel biċċa ma' biċċa. Kif spiċċajna f'dan it-taħwit kollu, meta l-ġurnata ta' qabel sibnija tant faċli. X'konna qegħdin nagħmlu differenti. Bagħad ftakart kien irnexxilna naqdu l-kabord b'mod faċli għaliex imxejna mal-istruzzjonijiet tal-fuljet. Kos, dak il-fuljet xkejken kemm kien importanti. Kemm frankajna ħin għaliex imxejna pass pass ma' dak li kien hemm miktub fih. Kemm importanti l-preparazzjoni ta' qabel. Għandek tgħid anke biex sempliċiment nagħmel likra ta' nofsinhar irrid naħseb minn lejliet sabiex jekk ikolli bżonn xi affarijiet mill-friża noħroġhom minn qabel. Mhux tab xejn li Alla qabel bagħat lill-ibnu fid-dinja bagħat lil Ġwanni sabiex jipprepara l-poplu ludi għall-miġġa tiegħu. U xi preparazzjoni tuhom meta staqsew x'għandhom jagħmlu biex jippreparaw ruhom għall-miġġa tal-Messija huwa kien prontu qalilhom sabiex jgħinu lill-proxmu tagħhom. Konxja xejn jien tal-bżonnijiet tal-persuni ta' madwari, il-persuni li niltaqa' magħhom ta' kuljum, sħabi, membri tal-familja, kif ukoll persuni oħra li l-mulej laqqani magħhom. Kemm qiegħda mmur lil minn triqti sabiex ta' madwari jkunu xi ftit aħjar. Lil dawk li kienu jiġbru t-taxxi, Ġwanni qalilhom sabiex ma jieħdux iktar milli suppost. U jien x'nagħmel? Ġieli ħadd prosit fuq xi proġett jew biċċa xogħol li għamel ħadd ieħor. Jekk forsi għandi xi business, nżomm ħlas ogħla milli jmissni. Kes-soldati minkejja li xogħolhom kien mimli vjolenza xtaqgħu jgħixu aħjar. U Ġwanni kellu parir għalihom ukoll. Tisirqu lil ħadd bit-teddid jew bil-qerq tagħkom. Kuntentaw ruħkom bil-paga li għandkom. F'kelma waħda qalilhom sabiex ikunu ġusti fl-emil kollu tagħhom u ma jeħdux aktar milli ħaqhom. Fil-ħajja tiegħi nimxi ma' kulħadd l-istess jew ikun hemm persuni li nitrattom aħjar minn oħrajn għax naf li se jpattuli lura. Kos, ħsibt bejni u bejn ruħi. Il-preparazzjoni u l-istruzzjonijiet f'kollox huma importanti, mhux biss biex naqdu l-kċina. Sakemm jien kont mitlufa fi ħsiebi, Pawlu kien laħaq sab il-fuljet u f'kemm illi ngħidlek ix-xogħol kompla ħarir. Għall-grazzja t'Alla, il-kċina issa hija lesta u kull xejn nidħol fiha tfakkarni kemm importanti li nipprepara ruħi. Mhux biss għall-affarijiet li għaddu, imma fuq kollox għall-miġġa tal-mulej fil-ħajja tiegħi.